Iktar kuntratti mogħtija mill-korporazzjoni Enemalta lill-kumpanija Olandiża Trafigura ikkonfermat dan l-Enemalta nnifisha. Fit-tweġiba l-mistoqsijiet ta' iNewsMalta.com l-Enemalta kkonfermat li l-aħħar tender tal-provvista tal-fuel oil ingħata lil Trafigura fl-20 ta' Diċembru tal-2012 u jintemm f'Ġunju. Trafigura hija l-kumpanija involuta fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Enemalta waqt li tissemma wkoll f'każi ta' korruzzjoni f'pajjiżi differenti, tant li qed tkun investigata anke mill-Istati Uniti dwar bejgħ ta' żejt lis-Sirja bi ksur ta' embargo internazzjonali. Nhar il-Ħadd il-Gazzetta Malta Today ippubblikat dokumenti li juru li Trafigura kienet qed tħallas commissions ta' eluf ta' euro lil Frank Sammut li kien membru tal-bord tal-Enemalta li kien jieħu deċiżjonijiet dwar ix-xiri taż-żejt. Dawn il-commissions kienu qed jiġu ddepożitati f'bank Svizzeru fil-kont ta' kumpanija ta' Frank Sammut. Sa dan intant minn tarif mogħti fil-Parlament fl-aħħar leġislatura jirriżulta li r-rabta bejn din il-kumpanija Olandiża ma' Malta mhijiex limitata għal bejgħ taż-żejt biss. Bejn l-2004 u l-2006, Trafigura kienet tuża l-faċilitajiet tal-Mediterranean Offshore Bunkering Company Limited, l-MOBC, biex taħżen iż-żejt. Il-kap eżekuttiv tal-MOBC fi żmien meta din il-kumpanija Olandiża bdiet tuża dawn il-faċilitajiet kien Frank Sammut innifsu. F'dan l-istess perjodu, kif żvelat mill-ġurnal Malta Today, Sammut kien qed jirċievi commission fuq il-bejgħ ta' żejt li l-istess kumpanija Olandiża kienet qed tagħmel lill-Enemalta. Jirriżulta wkoll li Frank Sammut ma baqax kap eżekuttiv tal-MOBC mhux għaliex instab li jagħmel xi ħaġa ħażina kif ipprova jagħti l-impressjoni fl-aħħar sigħat il-Partit Nazzjonalista, iżda sempliċiment għax il-Gabinett kien iddeċieda li ma jibqax juża l-istess proċedura ta' ħażna taż-żejt fl-MOBC. Fl-ittra mibgħuta lilu, Frank Sammut kien irringrazzjat għas-servizzi li kienu jagħtu lill-kumpanija MOBC sa mill-1988 sena wara li l-Partit Nazzjonalista kien elett fil-Gvern.